Waqt Breakfast News fuq One, l-eks Ministru tal-Partit Nazzjonalista Michael Falzon qal il-kriżi finanzjarja li għaddej minna l-Partit Nazzjonalista hija waħda kbira ħafna. Hemm kriżi finanzjarja, hemm kriżi anke politika ngħid jien. Ir-riżultat tal-elezzjoni huwa wieħed illi kien sorprendenti anke għal dawk li kienu jobsru illi il-Partit Nazzjonalista kien se jitlef fl-elezzjoni. L-eks Ministru tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll il-problemi finanzjarji kbar li għandu l-Partit Nazzjonalista inżammu fil-moħbi mill-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Problemi li saħansitra ma kienx jaf bihom il-membri tal-eżekuttiv tal-partit. Il-kriżi finanzjarja kienet qed tinħeba, dispjaċini ngħid, jiġifieri jiena naf nies illi huma fl-eżekuttiv tal-partit u membri tal-eżekuttiv ma kellhom ebda idea illi il-Partit Nazzjonalista kellu l-kriżi finanzjarja daqs kbira. L-opinjonista Austin Bencini saħaq li hemm xi ħaġa ħażina ħafna għaddejja fil-Partit Nazzjonalista. Kriżi serja, hemm something is very, very wrong. Austin Samut jgħid ukoll li jekk dawn il-problemi kbar li għaddej minnhom bħalissa l-Partit Nazzjonalista ma jiġux riżolti mill-aktar fis possibbli, is-sitwazzjoni ser tkompli taggrava ruħha. Il-problema jew is-sitwazzjoni kemm se jdum biex jirkupra dik waħda. U t-tieni, ovvjament, il-kap il-ġdid, u s-Segretarju Ġenerali, għax effettivament huwa s-Segretarju Ġenerali il-magna ħanajtek ta' partit politiku. Min se jkunu? Kemm Michael Falzon kif ukoll Austin Samut qablu li r-rapport tat-telfa kellu jiġi ppubblikat qabel l-elezzjoni għal ħatra tal-mexxej u mhux wara, sabiex bekk il-Kunsilliera Nazzjonalisti ikunu jistgħu jagħmlu deċiżjoni aktar informata. Li r-rapport tat-telfa l-ewwel kellu joħroġ dak bażist l-elezzjoni, fl-opinjoni tiegħi naħseb li huwa żball li sar bil-maqlub u jiena naħseb ukoll li fiċ-ċirkostanzi il-proċess biex jinħatar kap ġdid qed ikun maġġel wisq. Jiena kieku jien l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista kont inħalli sal-aħħar mument u jsir rapport qabel. Intervjena wkoll waqt dan il-programm Xavier Balzan li tkellem ukoll fuq il-kriżi finanzjarja kbira li għaddej minna l-Partit Nazzjonalista. Kriżi li fi kliemu hija riflessjoni tan-nuqqas tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Kriżi finanzjarja għandu Partit Nazzjonalista hija waħda gravi, Naħseb inna nisimgħu dwarha. Naħseb tirrifletti ħafna wkoll jekk mhix it-tmexxija kolleġjali, it-tmexxija kif ġew ċerti affarijiet. Ma din hija wkoll kriżi wkoll tal-mod kif jitmexxew il-partiti politiċi Maltin. Ġifieri li mbagħad naraw kif nixbru l-flus u nibqgħu għaddejjin. Ġifieri jien naħseb li kollox jinbidel. Balzan iddeskriva wkoll b'dan il-mod li d-deputat nazzjonalista Simon Busuttil li llum ippreżenta uffiċjalment in-nomina tiegħu bħala kontestant tal-kariga ta' mexxej tal-Partit Nazzjonalista. Li tistaqsi mistoqsija u jiġi bil-risposta ridikola li ma rajx l-accounts, jew jiena għaddi ma studjajx l-accounts, jew jiena ma kontx hemm. Nifhimni, it's not on. Palma fil-kampanja elettorali konna nistaqsu mistoqsijiet u kien jgħid jien ma kontx hemm. Nifhimni. Puerili u mhux denju ta' politiku. Xavier Balzan fl-artiklu tiegħu fuq il-ġurnal Malta Today tal-ħadd li għadda saħaq li jekk Simon Busuttil jiġi elett bħala mexxej, il-PN ser ikun ikkundannat għal 10 snin oħra fl-oppożizzjoni.